Kif ġimwiet mill-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar ġimgħat, il-Gvern ħabbar li se jagħti kumpens lil dawk il-familji u negozji li kienu affettwati miqtuħ tad-dawl kawża l-mowġda sħana estrema li laqtet lil pajjiżna f'Lulju li għadda. Fi stqarrija mill-Ministeru għall-Enerġija tħabbar li dan il-kumpens se jingħata lil dawk li kellhom tuħ ta' aktar minn 6 sigħat akkumulattivi fil-perjodu ta' bejn 17 u 27 ta' Lulju. Intqal li biex ikun iffaċilitat il-proċess, kontijiet residenzjali li esperjenzaw interruzzjoni fil-provvista tal-elettriku ta' 6 sigħat jew aktar se jirċievu awtomatikament kreditu fil-kont tad-dawl tagħhom. Dan il-kreditu qed ikun ibbażat fuq il-konsum medju ta' residenzi f'pajjiżna ikkalkulati fuq 3 xhur li jikkorrispondi mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-kreditu se jkun ekwivalenti għal dak li jikkonsmaw ir-residenzi bħala medja f'xahar sieħ u jiżdied skont is-sigħat ta' interruzzjoni. Il-pagament se jvarja minn 60 euro għal dawk li kellhom tuħ minn 6 sigħat sa 8 sigħat sa 110 euro għal dawk li kellhom tuħ ta' aktar minn 48 siegħa. Intqal li mit-tieni ġimgħa ta' Ottubru, il-konsumaturi se jaraw linja ta' kreditu fil-kont tagħhom li jindika l-ammont ta' pagament li qed jiġi ikkreditat. Ġie spjegat ukoll li dawk li se jirċievu il-pagament awtomatiku se jirċievu ittra mill-alarms fil-jiem li ġejjin. Dawk li kellhom ħsarat eċċezzjonali f'dan il-perjodu u ma nqabdux fuq is-sistema tal-informatika, il-klijenti jistgħu japplikaw permezz ta' applikazzjoni online. Din se tiftaħ fid-9 ta' Ottubru li ġej u tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' din is-sena. L-Enemalta u l-Arms se jagħmlu eżerċizzju ta' validazzjoni tal-applikazzjoni. Dan filwaqt li negozji li ntlaqtu miqtuħ fis-servizz tad-dawl iridu japplikaw online fuq is-sit electricitypayment.maltaenterprise.com u se jsir eżerċizzju ta' validazzjoni mill-Enemalta u l-Arms. Hawnhekk l-applikazzjonijiet se jiftħu nhar il-ġimgħa li ġej. In-negozji b'kont mhux residenzjali huma eliġibbli għal kumpens ekwivalenti għal konsum ta' xahar tal-istess kont u li hu ikkalkulat fuq il-konsum f'Ġunju, Lulju u Awwissu tas-sena l-oħra. Il-pagament jiżdied skont in-numru ta' sigħat affettwati b'limitu massimu ta' 10,000 euro għal kull kont. L-iskema se titħaddem b'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise u ġiet diskussa mal-stakeholders li l-koll appoġġjawha.